Is-sena 2017 kienet sena għall-smartphones fejn rajna dual lens cameras, rajna stretched screens, edge-to-edge screens, ġifieri, ukoll rajna mobiles li jmissu l-1000 euro u iktar. Ġifieri, ħafna kumpaniji bħal Samsung u Apple kienu l-iktar kumpaniji ħanajdu hekk li ħarġu flagships, is-Samsung l-S8 u l-S8 Plus, da infatti li għandi hawnhekk, dan huwa l-S8 Plus, u l-Apple bl-iPhone X. I mean, daw kienu l-flagship smartphones ta' dawn il-kumpaniji. Imma, fl-istess ħin, kien hemm ħafna kumpaniji li ħarġu ħanajdu hekk smartphones tagħhom prezz ħafna iktar raġonevoli. Nista' nħarsu lej OnePlus li ħarġu l-5T u l-5 ukoll, infatti ħarġu t-tnejn li huma l-istess sena, dawn huma flagship smartphones li specs tal-istess devices bħal S8 u l-iPhone X imma prezz ħafna iktar raġonevoli. Mbagħad kien hemm kumpaniji bħal dawn. Allview, li ħarġu smartphones mhux flagship imma mid-range. Ħana nagħrfu ftit x'għandhom u x'għandhom differenti dawn id-devices. Ma ħana nagħrfu ftit l-screen, l-ewwel ħaġa huwa 5.7 inch IPS screen li hija tip ta' screen technology li huma tisir popolari ħafna l-IPS għax hija kwalità għolja imma ma tantx tużallek battery power. It-tnejn li hum il-modelli għandi hawn li huwa l-L u Z għandhom il-fingerprint. Differenza bejniethom infatti l-L għandu single sensor camera u l-Z għandu dual sensor camera. Ġifieri kif qed naraw anki jużaw it-teknoloġija li issa saret moda llum. L-Infinity Z għandu Octa-Core Processor, 4GB RAM, 32GB memory u l-kamera ta' wara għandu żewġ sensors, waħda ta' 13 megapixel u l-oħra ta' 5 megapixel. Fil-waqt, Infinity L għandu Quad-Core Processor, 2GB RAM, 16GB memory u 13 megapixel kamera fuq wara. U koll it-tnejn li huma għandhom il-headphone socket, li llum di qed issir rari għax ħafna kumpaniji bil-mod il-mod qed jibdew jneħħuh. Ġifri għalmenu għawek għanna il-headphone socket, it-tnej jużaw USB Type-C li huwa l-aħħar version ta' USB u koll għandhom Nougat Operating System ta' Android. Ovvjament naħseb ovvjament bizmin meta joħroġ l-update uffiċjalment ta' l-Android il-ġdid ħajkollhom l-update għalih ukoll. Issa l-iktar ħaġa li oġbitni ta' dawn devices, il-prezz. Il-mudell L jibda 199 euro biss, ġifieri huwa prezz raġonevli ħafna smartphone ta' dan l-specs. Il-high-end iż-Z huwa 329 biss. Ġifieri kważi kważi hemm differenza żgħira ħafna bejniethom, imma l-iktar ħaġa li oġbitni li l-kumpanija Allview iddeċidiet tagħmel hija li dawn id-devices huma upgradable. Xi fisser? Di kienet xi ħaġa li provaw kumpanija oħra, ma tantx għamlu promotion tajjeb fuqha u wisa l-idea mietet hemm. L-Allview reġgħu daħlu fis-suq din l-idea qed jippuxxjaw ħafna. Li inti bħal PC tad-dar jekk tħoss li d-device tiegħek mhux qed jaħdem fast biżejjed għal applikazzjonijiet qed joħorġu llum, kull m'għandek tagħmel iżidlu l-memorja. Jom inkella iżidlu s-saħħa tal-processor. Jew saħħa nsit fra tista' tbiddel il-back u minn fuq ikollok single sensor għandek dual sensor camera. Ġifieri il-parts prinċipali huma kollha upgradable. Kemm tixtri kit u tista' tupgradehom inti jekk għandek technical know-how. Jekk le tista' tmur għal xi technician u jbiddilhomlok. Ġifieri d-device tiegħek jibqa' jikber miegħek.